Aħna qegħdin ngħidu kien ksur maħsub tal-liġi meta tara l-rapport tal-awditur għandek numru ta' affarijiet li ġaluk taħseb ħażin. Anke l-awditur stess juża kliem jibes. Pereżempju, l-kap ta' ċivil jgħid li sakemm batu għalih mill-nejjew mill-awditur ma kienx qatt sema bil-każ. Ex uffiċjal tal-Jerkes Union kap ta' ċivil jgħid li l-4 xhur saħ qatt ma sema bil-każ. It-tieni, josfor mill-fajl tal-Lens rapport ta' perit importanti ħafna tal-2008. It-tielet, l-awditur jgħid kif ħadd qatt manduna b'din il-kirja f'post taqstan kbir prominenti fil-Belt Valletta. Hemm numru ta' affarijiet li l-koll juru kif kien hemm kollużjoni ġifieri ftehim maħsub maħdum bitzilla biex il-gvern jaġevola lil-Jerkes Union. Huwa raba skandlu. Kenna l-iskandlu tal-Australia Hall, l-iskandlu tal-Cafe Premier, l-iskandlu ta' Strada Zecca u issa dan l-iskandlu tal-kirja illegali illi inatat jew saret lill-kumpanija Arms li rrid ngħid għal ġieħna hija kumpanija tal-gvern minn union partikolari. U allura hekk qegħdin naraw illi hemm sensiela ta' stejjer ta' skandli illi fihom hemm ħafna affarijiet bħal intħil politiku u però f'dan il-każ ukoll nuqqas ta' azzjoni mill-Istat. U allura huwa importanti illi nifhmu illi d-Dipartiment tal-Artijiet jinsab fi sitwazzjoni li qed illum mhux għax hemm nies membri ta' ċivil ħaddiema ta' ċivil inkompetenti, però għax hemm intħil politiku. Ta' dan xi ħadd irid jerfa' responsabilità politika għaliex huwa ovvju illi 4 skandli wara xulxin, anke wieħed, però 4 xi ħadd irid jerfa' responsabilità politika.